Li sattina kanzonetta żgur m'għandha bżonn tal-ebda introduzzjoni, kanzonetta kantata oriġinarjament minn Mike Spiteri, skużani, għax ninsemmi il-maestro, il-Mike Spiteri, fejn topp il-qalb. Kimberly. Kemm darejtni ħażin biex inderri neħtieġ lejn fudejk. Kemm kien jiswili li qatt ftit attent int l-maġġieri għanta ver. Noqsok qribi kull ħin nitkellem waħdi u ndur f'nofs għadej. Jekk mhux imħabba li għandi għalik għadha xemx mustila tul is-sew. Fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss b'għajnejja. Tkun fuq il-lejl u nar nemx klibek ngħid għalija minn wiċċek nilbaħtija din qalbi tgħix fl-imħabba tinsa u għediet nerġa' tsanilek li lilek irrid intlaqwa tama għal-isbaħ ġejjien. Ersa qrib ħadd tisma' dawn il-kliem fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja Proset immens! Kimberly, kif aħna? Mamma mia! Mamma mia, l-ewwel qed nixtieq ngħid proset il-mużiċisti arranġament mill-isbaħ. U grazzi lilkom tal-istedina, speċjalment il-maestro. Bil-qalb kollha, grazzi ovvjament il-maestro kif għadna. Kimberly għadha kemm tatna song verament mill-isbaħ fejn topp il-qalb hija song għard staw tniżlu f'SMS fuq 5061 4-9-7. Kimberly, jenna fek zaħira. Ekku, jgħaddi żmien. Isma' xorta dek tidher zaħira, da xorta zaħira. Nirringrazzjak. X'ġara, Kimberly, waqafta l-ftit għatli u ġvera? Waqafta l-ftit, kont qed nistudja. Issa qed nitkellmu 7 snin ilu ġifieri. U dal-aħħar 4 snin ekku għandi il-band tiegħi u nipperformjaw live insomma. Proset ħafna. Aħna fisam it-tim nawguralek kull suċċess, ovvjament aħna nawku koll aktar tard. Nirringrazzjakom. Grazzi ħafna Kimberly. Minna unek u kon nishtiq nirringrazzja l-Park Tower Supermarket, Lawma Restaurant, Door Boutique, Lourdes Opticians, Art at Home, GB Jewelers, Logographic Signs, Mario Cassar Incorporated Design u Kenneth Hardware Stores Asset, Emanuel Delicata Winemaker u Horizons għarigali li natu lil-mistednin tana. L-ispettaklu jkompli, The Entertainers jissuġġeri